talba lil Santa Katarina, l-isem tal-Missier tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Santa Katarina, ħabiba kbira ta' Ġesu, aħna nfaħruk għax inti Knisja kbira li ħabbejt ħafna lil Ġesu. Għatina l-grazzja li aħna wkoll inħobbu ħafna lil Ġesu bħalek. Mis-sema itlob lil Ġesu għalina, barikna u jieqaf magħna. Ħarisna bil-ġnub u mill-ħażen, u fil-mart u fl-inkwiet idħol għalina u għejna. Aħna nafdaw fik għax inti qrib ħafna ta' Ġesu u għax inti il-patruna tagħna. Itlob dejjem għalina, ħerqana nistennew dak il-jum meta niġu ngawdu lilek mal-Madonna u ma' Ġesu fis-sema. Missierna li inti fis-sewwiti ta' ismek tiġi saltnatek kull tritin fis-sema qiegħda fl-ard. Għaddaħallix tiġri iż-żerrisna mid-din. Slim għalik, Marija bil-grazza mimlija mal-ejnija, birka inti fost nisa imbirek il-frott tal-ġuftija Ġesu. Nisa Marija Malla, Rabbalina bil-din, issa u fissija tal-mewt ħanna. U glorja lill-Missier, u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Bidu issa u dejjem għal-dejjem triqija. Santa Katarina, itlob għalina. L-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispiritu Santu. Amen.